L-Ibħra Maltin qed jaraw żieda ta' 3 siti storiċi ġodda li se jkunu jistgħu jitgawdew minn għexieren ta' Buwaddasa Maltin u oħrajn li jiġu f'pajjiżna minn kull rokna tad-dinja. Tnejn minn dawn iż-żewġ siti jinvolvu żewġ tipi ta' ajruplani li jmorru lura lejn it-tieni gwerra dinjija, il-B-24 li ntuża matul il-gwerra mill-forzi Alleati u li ġarrab fil-baħar u nieżel lejn Malta u id-Douglas li xintelaq minn ħalfar mobbi bil-posta kellu ħsarat u spiċċa waqa' u għereq. It-tielet sit huwa dak tal-ajruplan JU-88 li jinsab fin-nofsinhar tal-Ibħra Maltin u jiet 110 metri taħt l-ilma. Il-professur Timi Gambin għalma dan l-istazzjon li b'dawn is-siti ġodda Heritage Malta issa għandha b'kollox 15-il sit taħt l-ilma u spjega li dan is-suq huwa ferm kompetittiv internazzjonalment. L-idea hija li dejjem inkabru il-prodott tagħna, meta ngħid tagħna ta' Heritage Malta u anke il-prodott nazzjonali. B'dan il-prodott li dejjem qed nespanduh għax għandna l-pjanijiet li niftħu siti oħrajn is-sena d-dieħla. Nibqgħu kompetittivi f'market li huwa kompetittiv ħafna li nippruvaw nġibu kemm jista' jkun Buwaddasa speċjalizzati biex jinżlu fuq daw is-siti. Minħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura José Herrera tenna l-importanza ta' siti simili li se jkomplu jkabbru l-ekonomija ta' pajjiżna permezz ta' turiżmu ġdid li kull ma jmur qed iżid fil-popolarità. Dina tixpruna ħafna turiżmu għaliex għandna Malta għandna industrija qawwija u b'saħħitha ta' turiżmu tal-Buwaddasa. Ovvjament għaliex għax għandna baħar nadif, għandna nista' ngħidlek għax kont responsabbli mill-aspett ambjentali, għandna reefs mill-isba, għandna koral mill-isba, għandna ħut, abbundanza ta' ħut, ġifieri għalhekk, però jiġu l-iktar biex jaraw l-arkeoloġija marittima. Preżenti l-Kap taċ-Ċivil Mario Kutajar spjega kemm kienet kruċjali d-deċiżjoni li Heritage Malta tingħata siti bħal dawn biex bekk jibqgħu jitgawdew mill-ġenerazzjoni futura. Id-Direttur Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit qal l-importanza tal-wirt mhuwiex biss fuq l-art, iżda wkoll fil-baħar u għalhekk l-importanza li ġew preservati siti taħt il-baħar biex l-istorja rikka ta' Malta tibqa' ħajja.